Sal-aħħar ta' dan ix-xahar il-kwarantina ta' dawk li jkollhom kuntatt ma' persuna pożittiva se tkun qed titneħħa. Dan hekk kif bħalissa l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaraw niżel sew in-numru ta' dawk infettati mill-virus meta jkollhom kuntatt ma' persuna li jkollha l-virus dawk imsejħin bħala primary contacts. Fuq ix-xandir nazzjonali d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega kif in-numri ta' trasmissjoni tal-virus minn kuntatti primarji nieżel. Fej kien xi 15% u għet minn 7. Dak il-numru nieżel issa, nieżel sew. Fil-ġimgħat li ġejjin, meta dak il-numru kun nieżel biżejjed biex ma jibqax kun perikolus li persuni li jkunu primary contacts joħorġu fil-komunità, il-kwarantina tal-primary contacts titneħħa. Jekk it-trend li qegħdin naraw tibqa', dak il-perjodu ħajkun lejn l-aħħar ġimgħa jew l-aħħar 15 ta' frar. Id-Deputat Prim Ministru innota kif ir-rata ta' pożittività naqset aktar minn nofs u qal kif qed isiru madwar 3000 test kuljum. Chris Fern spjega kif il-miżuri jsiru skont ix-xjenza u sabiex jipproteġu s-soċjetà. Qal li t-tilqim tal-booster u tnaqqis fl-infezzjonijiet wassal għal rilax marbut maċ-ċertifikat tal-vaċċin. Spjega fil-ġranet li ġejjin se jibda l-pjan għat tneħħija ta' restrizzjonijiet tal-COVID-19. Qal kif waħda mill-aħħar miżuri ta' dan il-pjan diġà ġiet imħabbra, jiġifieri dik li jsiru l-festi kif kienu jsiru qabel il-pandemija. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif fix-xahar ta' Marzu mistenni jkun hemm iżjed rilax fil-miżuri brabta mat-tiġijiet f'kunċerti u l-istabbilimenti tad-divertiment. Bej dak li ħabbarna li ħajġri sal-14 ta' frar u d-data tal-aħħar ta' April Mejju, hemm steps oħrajn li ħankun qegħdin nħabbruhom, inkluż se jiġru waqt it-tiġijiet, inkluż se jiġri fin-night clubs, inkluż se jiġri għall-standing events, inkluż il-kwarantina, ġifier dak huma kollha parti mill-pjan, illi iżjed ma jinżlu n-numri inqas jkollna bżonnhom u allura nistgħu nirrilaxxaw. Chris Fern spjega li l-pjan tar-rilax se jsir gradwalment u dejjem jiddependi skont is-sitwazzjoni iżda qal li l-previżjonijiet huma tajbin. Dwar it-tilqim ta' tfal, il-Ministru għas-Saħħa qal kif Malta għandha fost l-ogħla rati ta' tilqim fid-dinja. Id-Deputat Prim Ministru qal kif sissa m'hemmx bżonn tar-raba' doża u qal kif dwar dan hemm qbil bejn il-Ministri tal-Unjoni Ewropea u l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini. Id-Deputat Prim Ministru innota kif il-proporzjon kbir minn dawk li kien hemm fit-taqsima għal kura intensiva minħabba l-COVID-19 ma ħadux il-vaċċin.